Kif il-pandemija żiedet il-ħin li bosta qed jgħaddu d-dar, Leli Baldacchino ntefa' jaħdem fuq presepju ġdid u niċċa li rama barra d-dar tiegħu għal żmien il-miliet. Leli spjegalna kif daru fiż-Żejtun u ntasab jibni l-presepju mill-ġablu. Stqarr li jekk kif nibtet l-idea xtaq li jagħmlu ftit differenti. U l-idea li ġiet miegħa kulħadd jagħmel blarrin u affarijiet hekk u mesbieħ l-affarijiet dawk. Imma jixtieq nagħmlu bħala presepju Malti. Leli minn dejjem kien dilettant u jaħdem u jiskolpi bl-injam. Prodotta din in-namra li għandu huwa mudell kbir ta' knisja li fin-navi tagħha hemm mudelli differenti ta' qaddisin differenti minn knejjes tarħula minn madwar pajjiżna. Dan fil-waqt li wara kull statwa hemm l-istampa tat-titular ta' kull qaddis fuq mudell ta' artal. Is-saqaf tal-Knisja huwa mudell realistiku tas-saqaf tal-Knisja taż-Żejtun. Ix-xogħol biex bdejtha lila u għax l-ewwel ma dak fassalta u ġiet nibeha li nagħmilha bil-12 nova. Pepe. U bħala njam kollu ħdimtu jien. U stqarr kif issa jħares il-qudiem biex wara l-pandemija jerġa' jiftaħ il-bibien tal-garaxx tiegħu u jerġa' jara lin-nies igawdu x-xogħol artistiku tiegħu.